Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli żied is-saħħa fl-istamperija. Dan minkejja li ħafna ppuntaw lejh ukoll għar-riżultat elettorali diżastruż li l-Partit Nazzjonalista kiseb f'Mejju illi għadda. Kien il-Kap tal-Partit Nazzjonalista li konferma dan meta kien intervistat fid-Dar Ċentrali. Kien f'nofs it-taqlib li kien hemm fil-Partit Nazzjonalista ftit tax-xurilu illi Pier Portelli jirriżenja minn kap eżekuttiv ta' Media.Link u lit il-leminija ta' Adrian Delia. Minflok Pier Portelli Delia ma ħatar lil ħadd u dan wara pressjoni ta' Clyde Puli li rid iżid is-saħħa fl-istamperija, kif kien żvelat li seta' jiġri fil-gazzetta kulħadd ftit tal-ġimgħat ilu. Ħafna kienu jitkellmu dwar kif bejn Puli u Portelli kien hemm ġlieda kbira għal poter. Poter li Delia nnifsu konferma li issa mar kollu għand Puli. Clyde Puli illi qed jieħu wkoll l-iżbriga illi iżid ma li għandu u jara illi nerfgħu il-peace flimkien. Il-fatt li Delia ma ħatar lil ħadd qed iwassal biex fl-istamperija tiġri l-kelma kemm kienu għal xejn l-eluf kbar li kien jieħu Portelli u li Delia kien ħatru biss biex jippremjah. Għalkemm oħrajn jemmnu illi kap eżekuttiv hemm bżonnu u li kull ma ġara kien illi rebaħ Clyde Puli illi jrid kontroll assolut, inkluż dwar dak li joħroġ mill-Kamra tal-Aħbarijiet. Fuq kollox kien Delia nnifsu li qal li din kienet deċiżjoni politika. Id-deċiżjonijiet faċli toħodhom biex anke forsi tagħti fid-der illi jisma' dak kien persuna u ġibtel xi ħadd ieħor f'partit mhux hekk jaħdmu l-affarijiet. Hemm ir-responsabbiltajiet, hemm deċiżjonijiet politiċi illi jkunu qed joverlappjaw dawk li huma deċiżjonijiet kummerċjali. Bekk dawk kollha illi talbu illi Puli jerfa' responsabbiltà politika għat-telfiet ta' Mejju illi għadda illum spiċċaw għandhom lil Clyde Puli b'aktar saħħa fl-istamperija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.